Irridu naraw li l-ebda tifel u tifla ma tinsterqilhom it-tfulija tagħhom. Bħala leġislaturi irridu naraw li bissem ta' kulħadd l-affarijiet jittiebu. Hekk qal il-kellim tal-Oppożizzjoni għal benesseri tal-familja Claudio Grek waqt it-tnedija tal-att dwar il-protezzjoni tal-minuri ħarsien alternattiv fil-preżenza wkoll tal-Ministru tal-Familja Michael Falzon. Lan huwa illi aħna ma nħallu qatt lil ħadd illi jisraq it-tfulija ta' tfal. It-tfal illi jaqgħu taħt il-provvedimenti ta' din il-liġi jkunu tfal vulnerabbli, jkunu tfal illi sfortunatament iċ-ċirkostanzi tal-ħajja ma jkunux ċirkostanzi sbieħ għalihom u għalhekk aħna bħala leġislaturi rridu naraw kif lil dawn it-tfal ħantuhom l-aqwa mezz, l-aqwa opportunità possibbli. Claudio Grek qal li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista kienet parti mill-bidunet fit-tfassil u fil-proċess leġislattiv ta' din il-liġi l-ġdida. Qal li l-politiċi għandhom jidħlu biss liġi bil-ħidma ta' kuljum f'dan il-qasam daqstan delikat għandha titħalla f'idejn il-professjonisti li jafu sew kif għandhom jagħmlu xogħolhom. Aħna bħala oppożizzjoni jiena tista' tgħid mill-leġislatura l-oħra permezz tal-kollega Robert Kutajjar illi kien ressaq diversi proposti għal-qafas ta' din il-liġi. Aħna sodisfatti illi dak illi resqet l-oppożizzjoni kemm min-naħa tiegħi kif ukoll min-naħa tal-Onorevoli Kutajjar ħafna minnu diġà beda jiġi rifless f'din il-liġi. Il-kellim tal-Oppożizzjoni nota li ħafna tfal jispiċċaw f'toroq ħżiena ħafna drabi minħabba l-adulti u għalhekk din il-liġi għandha tara li kull deċiżjoni tittieħed fl-interess ta' tfal. Claudio Grek qal li flimkien mal-Gvern l-Oppożizzjoni temmel li għandna nitalmu mill-liġijiet u l-istrutturi eżistenti ħalli jitjieb dak li diġà għandna. Min-naħa tiegħu u bħal kelliem tal-Oppożizzjoni anke l-Ministru Michael Falzon irringrazzja lil ħafna nies u entitajiet li taw semhom biex il-liġi setat tasal f'dan l-istadju. Filwaqt li nnota li din mhijiex liġi li se solvi l-problemi kollha, qal li mhux iddejjaq jara xi jkun hemm bżonn isir biex jittjiebu l-affarijiet. Tenna li se ssir ħidma mal-Oppożizzjoni għax iż-żewġ naħat tal-Kamra għandhom l-interess tat-tfal f'qalbhom.